Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista ħabbret li wara li l-ħadd li għadda għal nomini l-ħatrit fl-amministrazzjoni it-tlieta resqet ir-rakkomandazzjonijiet tagħha lill-Eżekuttiv Nazzjonali għall-irwoli ta' President, Viċi President, Segretarju Internazzjonali u Segretarju Organizzattiv u għal 12 il-membru tal-istess Eżekuttiv li min-naħa tiegħu approvhom. Dettalji fis-stqarrija tal-Partit Laburista qalet li ġew aċċettati l-ismijiet ta' Norma Saliba u Elix Xiberras għal pożizzjoni ta' President, Louis Gatt għal Viċi President, Jorvin Buġejja u John Grech għal Segretarju Internazzjonali u William Lewis għal pożizzjoni ta' Segretarju Organizzattiv. Fl-istess ħin l-Eżekuttiv approva in-nomina ta' 37 kandidat għal ħatra ta' 12 il-membru ordinarju tiegħu. Ma' dawn tefu n-nomina tagħhom ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament u l-Ewroparlamentari Elix Agius Saliba għal pożizzjoni ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit. Dawn bħal karigi ta' Viċi President u Segretarju Organizzattiv ma kinux ikkontestati minn kandidati oħrajn. Sa dan it-tant fi stqarrija oħra il-Partit Laburista ħabbar ukoll li l-elezzjoni se ssir il-ġimgħa 13 ta' Settembru bejn 8 u 11 ta' filgħaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun u fiċ-Ċentru Laburista f'Tasanna Tawdex. L-għada s-sibt se ssir il-votazzjoni wkoll bejn 9 ta' filgħodu u s-satej ta' nofsinhar fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun u bejn 9 ta' filgħodu u s-sija ta' nofsinhar fiċ-Ċentru Laburista f'Tasannat. Kif diġà tħabbar il-votazzjoni bikrija se tkun qed issir is-sibt 7 ta' Settembru bejn 9 ta' filgħodu u nofsinhar fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Il-proċess tal-voti skont l-ordni statutorja isir is-sibt 14 ta' Settembru hekk kif tagħlaq il-votazzjoni u jaslu il-kaxxi tal-votazzjoni ta' Għawdex. Intqal kif id-delegati li se jivvutaw fl-elezzjoni bikrija għandhom jibgħatu email fuq kummissjoni@partitlaburista.org jew jirrikorru fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun.